F'dawn l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali li l-voti tagħhom ġew magħduda fuq medda ta' 3 ijiem, il-Partit Laburista kiseb riżultat storiku ieħor b'distakk ta' 47,000 vot fuq il-Partit Nazzjonalista meta l-voti kollha huma meħuda fuq skala nazzjonali, il-Partit Laburista kiseb rebħa kbira li ssarfet fi 58% tal-elettorat. B'kollox ġew eletti 268 kunsilliera Laburisti madwar Malta u Għawdex, dan fil-waqt li għall-Partit Nazzjonalista ġew eletti 192 kunsillier u 4 kunsillieri oħra ġew eletti bħala indipendenti. Bekk il-Partit Laburista kiseb maġġoranza f'47 kunsill lokali fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista irnexxielu jżomm maġġoranza biss f'19 il-kunsill. Fl-ewwel kummenti li taħ permezz ta' kollegament telefoniku fuq il-programm 2505, il-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat qal kif dan is-suċċess kien possibbli permezz ta' ħidma sfiqa b'tim dedikat li ħadem qatih matul din il-kampanja elettorali. Huwa ir-rekord ħsibna ksirna l-ġimgħa l-oħra ma ksirniex ftit ksirna il-ġimgħa għax ir-rekord kien għadu tal-1947 tal-Gvern Laburista ta' Paolo Boffa irnexxielna. Dak id-distak nikstruh biex ftit illum u għalhekk nirringrazzjaw lil kulħadd lil kull min kien parti minn dan is-suċċess. Dr. Muscat spjega kif jinsab sodisfatt ferm bil-kisbiet ta' kandidati żgħażagħ, iżda aktar minn hekk ta' kandidati nisa li għalkemm jemmen li għad fadal xi jsir, il-programm Lead ħalla l-effett mixtieq fejn qal li aktar minn 80% tal-kandidati li kienu fil-programm Lead ġew eletti fosthom anke sindki u viċi sindki. Intant it-tielet u l-aħħar jum tal-att tal-voti tal-kunsilli lokali reġa' ġab riżultati sbieħ għall-Partit Laburista b'rebħiet storiċi wkoll f'lokalitajiet madwar Malta. Fis-Siġġiewi għall-ewwel darba il-Partit Laburista se jkollu l-kunsill lokali b'maġġoranza mhux biss ta' voti imma anke tas-siġġijiet. Fil-Mosta tal-Partit Laburista reġa' kiseb il-maġġoranza wara li fl-aħħar leġislatura il-Mosta kellu l-maġġoranza ta' kunsilliera nazzjonalisti. Il-Partit Laburista żamm maġġoranzi komdi wkoll fil-Ħamrun, f'Ħallqormi u anke f'Ħalluqa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.